Kienu bosta dawk li jagħmluha ċara u jaqblu mill-qorti sa membri parlamentari Laburisti li l-kuntratt ta' Stewart kien wieħed fraudolenti. Iżda Roberta Bela, it-tmexxija Laburista mxiet bl-aqwa mod possibbli f'dan ir-rigward. F'kelma oħra wieħed jistaqsi jekk Roberta Bela jrid jinsinwa li l-gvern immexxi minnu għamir sewwa li ħal miljuni ta' euro mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi. Din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonista wera biċċar li hemm bżonn li r-rapport tal-NAO jiġi diskuss fil-Parlament. L-imma rapport ikkonferma li Roberta Bela gideb meta qal li n-nefqa ta' iktar minn 400 miljun euro tinkludi l-pagi tal-ħaddiema. Iżda l-gvern ta' Roberta Bela irrifjuta li jagħti spjegazzjoni għal dan. Mr. Speaker, l-Oppożizzjoni altru illi hija disposta u li taqbel iva illi jiġi diskuss dan ir-rapport illi fih 450 paġna, però l-affarijiet isiru b'mod serju fuq suġġett daqshekk serju u allura l-Oppożizzjoni qed titlob illi għada u pitada ikollna żewġ seduti jekk il-Gvern qed jaqbel illi niddiskutu dan ir-rapport illi fih 450 paġna. Waqt attività politika li saret fiċ-ċentru Laburista ta' Marsa Xlok, Roberta Bela qatt ma qal min se jkun qed jerfa' responsabilità ta' dan il-kuntratt skandaluż. Anke minkejja li jaraf li jekk ma jieħux azzjoni dwar din il-frodi u jkun qed jonqos u jikser mill-kelma li ta' meta sar Prim Ministru. Ta' min wieħed ifakkar li Roberta Bela qatt ma appella l-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga lil dawk li kienu involuti fil-kuntratt li sar bejn Stewart u l-Gvern Laburista. U minkejja li issa għaddew il-ġimgħat minn saret talba mill-Partit Nazzjonista biex il-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga dan il-każ u jinvestiga lil persuni involuti fosthom lill-Prim Ministru nnifsu Angelo Gaffa. Għadu sissa m'għamel xejn.